Għalfejn qed ikun skomdu iwieġeb domandi sempliċi ħafna dwar id-deals li għamel mal-allegat kriminal Christian Borch. Hija din id-domanda li qamet wara konferenza tal-aħbarijiet mimlija gimmicks u bombastiċità dwar il-ħolma tal-ewwel dar li Robert Abela kien komdu jaqra dwarha mill-karti li kitbulu iżda skomdu ferm quddiem il-proprjetà li xtara Christian Borch meta kellu 25 sena u l-ħbiberija li għandu mal-Prim Ministru. L-ħolma tal-ewwel dar hija waħda mill-isbaħ affarijiet li l-koll ngħaddu minnhom. Incidentalment qed nitkellmu dwar iż-żgħażagħ first time buyers. Christian Borch kien żagħżugħ meta għamel id-deal tal-proprjetà li kellek inti kellu madwar illi kont miegħu fiha inti kellu madwar 25 sena. Kemm għadda żmien, Prim Ministru, u ħanerġa' nsaqsilek għaliex bqajt qatt ma wieġibtni nispera li llum ikollok iċ-ċans tieni risposta valida. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju u it-trasferiment fil-proprjetà ma' Christian Borch u l-valur tal-proprjetà illi hemm involut fiha inti u Christian Borch. Grazzi. Rigward Christian Borch huwa ċar u jien diġà tkellimt fuq kif il-Partit Nazzjonalista imbarka fuq kampanja ta' spin. Jekk għax kellix interessi oħrajn miegħu, niftakar li numru ta' fil-passat kien hemm sitwazzjoni fejn kelli konvenju se parti minn konvenju ta' proprjetà u kien ġie ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Ġifieri kelli semma persuni oħrajn ġo ta' konvenju ta' proprjetà u kien ġie ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Jien quddiem din il-kampanja ta' erq se nibqa' nitkellem dwar il-futur ta' pajjiżna u kif dan il-gvern se jibqa' joħloq il-ġid għall-poplu tagħna. Tista' twieġibni fuq dawn żewġ mistoqsijiet, Prim Ministru. Stefan Bajada minn One News. U għal darb'oħra reġa' beża' iwieġeb domandi sempliċi kemm għadda żmien bejn il-konvenju u trasferiment tal-proprjetà u kemm kien il-valur tal-proprjetà. Għal xi raġuni mistoqsijiet li qed iħallu lill-Prim Ministru skomdu ferm. Il-ħadd it-Times of Malta żvelat dettalji marbutin ma' dan iż-żagħżugħ dwar proprjetajiet li jinkludu penthouses bil-pixxina fil-Mellieħa u villa fl-istess lokalità, kif ukoll meżonett f'Marsa Skala u penthouse b'garax fil-Baħrija. Dan f'nofs skandlu li kompla jeżżes lill-partit ta' Robert Abela b'esponenti fil-klikka tal-leaders forzati jiddefenduh fost oħrajn billi jirrepetu r-retorika tiegħu. Il-Gazzetta rrapportat li minn barra Abela diversi persuni prominenti oħrajn fil-Labor kellhom relazzjoni ta' negozju mal-allegat kriminal fosthom id-deputat Ian Castaldi Paris u anke il-fotografu uffiċjali tal-partit Joe Kamenzuli. Fost il-karozzi li Christian Borch uża l-negozju dwar proprjetà kien hemm Ferrari u anke Range Rover. Imtant meta l-Prim Ministru kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fir-Rialto, Abela ppreżenta l-ewwel proposti tal-Partit Laburista l-elezzjoni li jmissu għalkemm ma tax dettalji dwarhom. Wieħed seta' jinnota kif ħafna minn dak li propona kien ikkopjat kważi kelma b'kelma mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel proposta li għamel Abela kienet li jkun hemm spazju miftuħ f'kull lokalità. Din il-proposta għamilha l-Partit Nazzjonalista wara li Gvern Laburista f'9 snin ma għamel assolutament xejn biex jipproteġi l-ambjent naturali. Għal minn hekk din hija wegħda li għamel l-istess Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu tal-2017 u li baqgħet fl-arja.